Flaqa mal-Kummissarju Ewropew responsabbli għall-ambjent Jessica Roswell fi Brussell dwar id-deroga riċerka dwar is-seba' speċi tal-għasafar tal-għana, il-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri sostan li Malta qed iżżomm pożizzjoni soda u konformi ma' sentenzi tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja. Il-laqgħa saret fuq it-talba tal-Gvern Malti u kienet immirata biex tispjega l-pożizzjoni tal-pajjiż dwar il-kaċċa u l-insib għal fini ta' riċerka xjentifika. Dr. Camilleri spjega wara l-kritika tal-qorti dwar nuqqas ta' informazzjoni xjentifika, Malta introduċiet qafas ġdid tal-insib limitat għal skopijiet ta' riċerka. Dan il-qafas qed iġib riżultati konkreti, fosthom żieda sinifikanti fl-irkupri ta' xriki barranin permezz tas-sistema tal-CLAPNet. Camilleri enfasizza li r-riċerka qed titwettaq ta' supervizjoni stretta bl-involviment ta' ċittadini f'mudell ta' xjenza parteċipattiva u b'miżuri ta' nforzar biex jiġu evitati l-abbużi. U saħansitra stieden il-Kummissarju Ewropew biex tagħmel missjoni ta' verifika fuq il-post biex tara personalment kif qed tiġi implementata din il-prattika. Il-Ministru rrefera wkoll għas-sentenza tal-Qorti tal-2024 li waqt li rrikonoxxiet il-preċiżjoni tal-qafas legali ta' Malta kienet kritika dwar nuqqas ta' ġustifikazzjoni dettaljata. Malta b'reazzjoni irfinat id-dikjarazzjoni tagħha biex tkun f'konformità mal-osservazzjonijiet tal-qorti. Il-Kummissarju laqat id-dialogu mal-awtoritajiet Maltin u saħqet fuq l-importanza ta' konformità mal-liġi Ewropea. Hija affermat li l-Kummissjoni Ewropea tibqa' miftuħa għal dialogu tekniku biex jinstabu soluzzjonijiet prattiċi. Il-Ministru Camilleri tenna l-impenn ta' Malta li tirrispetta d-deċiżjonijiet tal-Qorti Ewropea waqt li tassigura li l-pajjiż ma jiġix trattat b'mod inġust imqabbel ma' stati oħrajn. Malta tibqa' ssostni l-pożizzjoni tagħha, tibqa' konvinta minn dak li qiegħda tagħmel aktar minn hekk ukoll tibqa' tesiġi kif dan il-pajjiż m'għandu xejn anqas minn pajjiżi oħrajn aktar minn hekk ukoll aħna determinati li proprju dan is-settur jibqa' jkollu l-futur. Il-Ministru qal li ottimist li d-dialogu kontinwu jwassal għal soluzzjonijiet li jservu kemm l-interessi ambjentali kif ukoll dawk kulturali u soċjali ta' Malta.